Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu t-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu, rajna l-mulej. Iżda hu qalilhom, jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. Tmien ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, għad f'nofshom u qalilhom, Is-sliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sibak hawn u wara jdejja, ressa idek u qiegħda fuq ġenbi, tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Wara l-mewt ta' Ġesu, Tumas għamel l-iżball li tbiet mill-apostli l-oħra u fittex is-solitudni mill-kumpanija ta' sħabu fil-mumenti ta' kuntrarju li kienu għaddejjin minnu. Meta sa fl-aħħar Tumas kellu l-kuraġġ jingħaqad mal-apostli l-oħra, il-mulej Ġesu irrivela l-preżenza tiegħu lilu u assigurah li hu kien tassew rebaħ fuq il-mewt u reġa' qam. Meta Tumas għaraf lill-imgħallem tiegħu, hu emmen u stqarr li Ġesu u tassew il-mulej u tassew Alla. Permezz tad-don tal-fidi, aħna wkoll nistqarru li Ġesu u l-mulej tagħna u Alla tagħna. Huwa miet u reġa' qam, ħalli aħna wkoll jista' jkollna ħajja ġdida fih. Il-mulej joffri lil kull wieħed u waħda minna ħajja ġdida fl-Ispirtu Santu, ħalli aħna insiru nafuh personalment u ngħixu f'din it-triq il-ġdida tal-ħajja bil-qawwa tal-qawmien. Inti temmen fil-kelma ta' Alla u fil-qawwa tal-Ispirtu Santu? Mulej Ġesu Kristu, bir-rebħa tiegħek fuq il-mewt, inti rbaħt fuq is-saltna ta' dlamijiet. Għenni biex nersa aktar qribek u biex nafda f'kemtek li tagħti l-ħajja. Imlini bl-Ispirtu Santu u saħħaħ il-fidi tiegħi fil-wedid tiegħek u t-tama tiegħi fil-qawmien. Amen.